Fil-Business Breakfast organizzat mill-Partit Laburista f'lukanda ewlenija f'Għawdex, il-Ministru għal Għawdex u l-Ippjanar Clint Camilleri saħaq fuq kif qudiemnet tal-aġenda tal-Gvern hemm dik li l-Gżira Ewċija tibqa' tagħmel progress permezz ta' bidliet neċessarji favur il-kwalità tal-ħajja tar-residenti tagħha. Hawnhekk fost oħrajn isemma l-investimenti massiċċi li wettaq jew qed iwettaq bħalissa Gvern Laburista f'Għawdex stess, filwaqt li nota t-tisħiħ li kien hemm fis-setturi tax-xogħol u l-ekonomija. Il-Ministru ħabbar kif tal-ġimgħat oħra mistenni jiġi approvat l-ewwel mitjar f'Għawdex li se joffri aktar aċċessibilità u konnettività u anke se ssir l-inawgurazzjoni tal-pjazza f'Tasannat. Brabta mal-qasam turistiku, il-Ministru Camilleri jinnota kif is-sena l-oħra biss żaru l-Gżira Ewċija mal-1,300,000 turist, numru li ma jinkludix l-eluf ta' Maltin li jaqsmu lejn din il-gżira ta' kull ġimgħa. Waqt diskussjoni ma' numru ta' msieħba soċjali Għawċin tkellem id-deputat mexxija l-affarijiet tal-Partit Laburista Daniel Mikallef li sostna kif il-manifest ippreżentat għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew jibni fuq dak tal-elezzjoni ġenerali Malta flimkien u anke fuq il-ħidma li diġà saret fl-aħħar snin mill-Europarlamentari Maltin u Għawċin. Kważi tista' tgħid kull workshop, kull fabbrika żgħira li dħalt fiha saqsihom kif inhu x-xogħol all right. Samulek il-problema, sadalu stess il-fajt magħha li jisma' l-problema biex insibu biżejjed nies biex jaħdmu. Jgħidulek għandi xogħol b'sentej bil-quddiem. U mbagħad tiltaq pereżempju ma' student jgħidulek ismi qabel kont nieħu xogħol Malta ta' żmien sirt nevitaħ. Il-Kap Eżekuttiv tal-Kamra tal-Kummerċ Ewċija Daniel Borġ innota b'sodisfazzjon l-impenn tal-Gvern fejn jidħol l-ippjanar. L-istrateġija qed tħares leħ b'mod sħiħ u b'mod holistiku. U rajna li ġaddi ċertu deċiżjonijiet koraġġużi u importanti li jkomplu jsiru iktar deċiżjonijiet f'din id-direzzjoni. Daniel Borġ semma wkoll is-suċċess enormi li ħallit l-Iskola Medika ta' Barts f'Għawdex u saħaq kif issa irridu nħarsu lejn id-dekarbonizzazzjoni bħala niċċa importanti għal din il-gżira. Inaqdu wkoll f'din id-diskussjoni is-soċjologa Marjella De Bono u anke l-President tal-Konfederazzjoni Agrikoltura u Sajd Għawdex Dr. Joseph Grech. Waqt din l-attività fi sfond anke tal-kampanja elettorali blajta tal-Partit Laburista tkun is-saħħa tal-Maltin għamlu l-intervent tagħhom id-9 kandidati Laburisti għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew.